Mara minn kull erba' jgħaddu minn miscarriage. L-ommijiet, they need to grieve, it's a loss. Barri hija id-detachment tal-baby minn mal-utru, all right? Nilqawkom għal-episodju ieħor minn Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandna magħna l-Kajli li hija midwife, mama ta' tifla, ta' Nina, u kif ukoll li tituħsib il-paġna ta' The Midwife Mama fuq Facebook. Illum ħanitkellmu naqra fuq is-suġġett li forsi mhux kulħadd jieħu pjaċir la jisma' fuqu, la jitkellem fuqu, imma ħassejt li hawn bżonn li ikun hemm naqra iktar kuxjenza u aktar informazzjoni ta' wieħed x'jista' jagħmel jekk jgħaddi minn din l-esperjenza qarsa. Illum ħanitkellmu fuq il-miscarriages. Inti bħala midwife u anke bħala mamma għaddejt minna darbtej, ġifieri naħseb ma ħadd iktar minnek li jista' jgħidilna fuqha parti li inti midwife u għaddejt minna. Ovvjament mhijiex esperjenza sabiħa, mhijiex esperjenza li xi ħadd ikun jixtieq jgħaddi minnha, imma hija esperjenza wkoll ħafna nisa jgħaddu minnha u forsi għalkemm ħanejtek forsi ħafna nisa ma jitkellmux li jgħaddu minnha fil-verità hija ħafna iktar komuni milli naħsbu. Forsi tista' tgħidilna inti kemm. Scientific li turi li 1 in 4 ġifieri mara minn kull erba' jgħaddu minn miscarriage. Issa miscarriage huwa t-telfa tat-tarbija mill-bidu ovvjament ta' tqala minn xi issir taf, inti ġeneralment issir taf ta' 4 weeks għax kif timmissja l-ewwel period. U għandek sa 22 weeks, ġifieri għandek late miscarriage, all right? Huwa xorta korriment. 22 weeks ma nagħtux risas lit-tarbija, ġifieri ma ngħinuhx biex jieħu n-nifs. All right, okay. Ġifieri dak xorta is considered as a late miscarriage. Aħna qisu minn 22 weeks il fuq imbagħad li nagħtu r-risas lit-tarbija u tiġi għandna l-NPICU. All right, ġifieri jekk il-mara tibda tara xi sintomi twellet normali, kif jiġri twellet normali? Jekk ikun below 23 weeks, din ħatmur l-obstu u sfortunatament ħatwellet u ħatitilfu mhux se nagħtu l-ebda għajnuna. Above mbagħad ħanagħtu l-għajnuna u jiġu l-NPICU. Għax nimmaġina li t-tarbija above 22-23 weeks tkun iktar vijabbli, l-organi nkunu żviluppaw mod aħjar. Ġifieri mhux ġieli jkun hemm tfal li ngħidulhom li jkunu they are gasping, qed jippruvaw jieħdu n-nifs, imma xorta ma nagħmlu xejn, mhux għax aħna krudili, imma x'in-natura u x-xjenza turi li mhux se ħajkollhom iktar problemi, għax dawn iridu jkunu vventilati għal tul ta' ħin, ħajkun hemm iktar komplikazzjonijiet sewwa. Issa dik ovvjament hija esperjenza forsi iktar qarsa jien li għaddejt minn miscarriages kmieni kelli wieħed qabel it-tifla ta' 8 weeks u ieħor f'Ottubru li għadda ta' kważi 6 weeks. I mean, it-tnejn huma diffiċli ħafna għax ovvjament inti malli tara l-pregnancy test u tara li inti pregnant. Tkun diġà timmaġina dik it-tarbija f'idejk, min jaf il-min ħadd ixbaħ, jekkux boy jew girl, se nixtru, se nagħmlu smijiet, eżatt. Tibda il-mara diġà tibda tinbidel, diġà tibda tkun hormoni, law min jiġu sidru, hawn min diġà jkollu xi ftit nausea, hawn min diġà jkun għajjien, forsi ġieħ ta' ras, hawn min ma jħoss xejn ukoll. U hawn minn miscarriage li trid laqas biss ikun jaf li għaddej minn miscarriage għax jibda jkolli mill-ewwel u ovvjament jaħsbu period u jkun tilef it-tarbija. Jiena għaddejt minn miscarriage vera kmieni. Infatti naħseb qas jisejħ miscarriage, tisejħ xi chemical pregnancy meta l-baby ma jimpjantax. U ġifieri hekk bdejt ngħid qed min jaf kemm hawn meta bdejt infittex dwarha, hekk kien hemm miktub fuq l-internet fil-fatt li ħafna nies qas biss jindunaw biha din. Għax jiena jekk għamilt it-test on a Friday, Monday morning bdejt nara d-dem. U ovvjament dak li jkun jista' jaħsbu period normali, ġifieri. Min ikun jittardjalu xi ftit u jħawadlu xi nuqqa jaf l-qas biss jiċċekkja. Żgur. Jagħmel pregnancy test u jkun tilef tarbija u l-qas biss ikun jaf. U hawn min jgħaddu wkoll ftit għax ikollok l-spotting ma jfissirx li jkun qed kollu miscarriage, imma jkollu ftit spotting jew l-implantation bleeding ngħidula xorta jaħsbu period u fl-istess ħin ikun pregnant. Sewwa, ġifieri. Natura mhux ta' kulħadd l-istess. Jien anka bejn it-tlieta li huma tlieta kienu differenti, tliet sqaliet għalkemm kienu short lived tnejn minnhom. Però
L-importanti li ovvjament inti tkun taf il-ġismek ftit ħalli bej wieħed u ieħor tirrealizza, pereżempju jiena mit-tnejn li għaddejt, wieħed ta' 8 weeks u wieħed ta' 6 weeks, għalkemm huma miscarriages u tnejn kienu kmieni, it-tnejn kienu kompletament differenti bħal esperjenza. Strina. Għaliex ta' 8 weeks ovvjament kont diġà mort tal-ewwel ultrasound, diġà kelli ritratti tat-tarbija, kelli anke ovvjament smajna l-heartbeat. Kien hemm iżjed tama. Apart it-tama kien hemm l-evidenza għall-gynecologist u għall-obstetrician sewa kien hemm l-evidenza u anke lina kien hemm l-evidenza. It-tielet tqala li l-riżultat f'miscarriage ta' 6 weeks jien ma kont ilħaq tagħmilt xejn. Kull ma kelli pregnancy test li kien digital u anke da digital jitlaq. Żgur, mela. Ġifieri fil-verità laqqas qisni rekordju m'għandi ta' din it-tqala sewwa. U mela fl-ewwel wieħed jiena mort li qed niblidja u batuni id-dar u korrejt id-dar. Fit-tieni miscarriage ġifieri ma' tielet tqala jiena mort l-isptar, iċċekkjaw ma raw xejn għax bis probabbli kont diġà għaddejt kollox mid-dar sakemm mort l-isptar, allura kien hemm it-testijiet wara. U dawn it-testijiet trid jgħodu jieħdulek il-beta HCG li għal-human chorionic gonadotrophin, right, biex jaraw inti iktar ma jola juri li hemm pregnancy. Dan huwa l-hormon li jaqra t-testa tqala fil-verità li jibda jipproduċi l-baby. Eżatt. Iktar ma jkun għolli ovvjament turi li jitqala iktar qed iżżomm u iktar b'saħħitha. U mbagħad tibqa' tmur biex tara li dan il-hormon qed jinżel. Allura vera kien hemm miscarriage għax huma jibdew jibżgħu li jista' jkun hemm xi tqala barra mit-tubi jew ġo tubi. Li ngħidula ectopic pregnancy. Allura ma tibdix tinqabad bil-ultrasound pereżempju għax ovvjament ikun għadu żgħir ħafna u jekk ditqala tibda tikber fit-tubes, fil-fallopian tubes, din ħad tkun ta' detriment fuq is-saħħa tal-mara għax jekk jinfaqa' tubu once li qed jikber it-tarbija ħajkollok internal bleeding u ħajkun hemm iktar problemi. Allura bqajna morru kull ġimgħa nieħdu t-testijiet tad-dem, jisek kull ġimgħa tirrakkonta x'qed tintaqas sa' dawk kollegi tiegħi, let alone li ma taf il-ħadd l-ambjent u li ju, jiena nitkellem ħafna fuqha di li jom li tkun qed tkorri titmur l-emerġenza, tittoqgħod ma' dawk in-nies kollha, tistenna jaf qed tibblidja, tittoqgħod tistenna sakemm jgħidilha t-tabib, jieħdilha l-pressjoni, jagħmlilha l-karta, titla mbagħad fil-green ward right fejn l-obstetrics fejn l-admission room. L-admission room vera qiegħda fuq barra għax issa ħarġet minn wara l-COVID għax qabel kienet ġo l-obstu, imma minn wara l-COVID ħarġet fuq barra, però qiegħda adjacent ma' labor ward, ma' l-OPS1, jekk għandek bżonn ultrasound iktar detailed ħajdaħluk ġo l-OPS1, li l-OPS1 huwa fejn jkollok fejn wara mothers bil-baby. Eżatt, jew qabel qed tistenna biex tmur għall-ħlas. Hija diffiċli u jekk ħajreferu għall-miscarriage clinic again, qiegħed ħdejn il-gynae outpatients, jiġifieri kienet anke għalija qiebsa li jiena midwife u li dawn ma' kollegi tiegħi, aħseb wara l dawn in-nisa li u issa apparently kien hemm xi ministru li tkellmet fuqha. Insejt eżatt min kienet imma sinjal tajjeb. Qed ikun hawn iżjed awareness. U għada l-istess li jekk pereżempju għandek di ma niflaħiex jiena, jekk għandek il-baby mar l-NPICU. Jew jekk forsi wellit baby stillborn li miet għadek li tkun fl-istess ward mal-mothers li kellhom il-baby. Ma niswali. Dik ħafsa ta' qalib, għax anka. Ma niswali, il-riżorsi huma li huma, swali huma li huma, human resources bħala staff u li hu, weġa ta' qalb, għaw minn anka waqt miscarriage jew kif qed ngħidu late miscarriage ikun l-obstu inti qed tisma' l-monitors għaddejjin. Ikun hemm nies ovvjament li qed jiġu monitored, alright vera l-obstu jkunu nisa b'komplikazzjonijiet imsieħ, ġifieri xorta għaddejjin mill-inkwitu mill-problemi tagħhom, imma waqt li inti qed titlef, waqt li inti il-baby tiegħek huwa mejjed, qed tisma' heartbeat ta' trabi oħra li it's nice obviously, imma għalik li tkun għaddejja minna hija weġa ta' qalb u mhux xi ħaġa li
it's fun, it's Stan immaġina, kważi jiena eżempju, ftit wara kien hemm ħabba tiegħi li pregnant. Tifraħ għalija, ma xorta tħossa dak il-ħin tibda tgħid jaħsra kieku kont ħanejdilha jiena wkoll, ma nistax ngħidha. Ġifieri jaħseb wara li tisma' jew ta' anke li tara mara pregnant dak il-ħin mhux għax ikollok xi ħaġa li għamma. Eħe, kulħadd iħoss tiegħu. U din hija xi ħaġa oħra x'aħna xi kultant li pereżempju jien naf meta jkollok miskelx ma tistax pereżempju kif ħanqabad nispjega. Huwa suġġett sensittiv ħafna sewwa. U persuna forsi tiddejjaq tgħid kif qed tgħid inti rajt il-ħabiba tiegħek qed tiġi tgħidlek qed taqsam dal xi ħaġa vera sabiħa xi għalija hija li sbaħ ħaġa meta ġenituri u li jkunu pregnant ovvjament hija xi ħaġa news naħseb m'hawnx isbaħ minnha. Li qisna min għadda minn miscarriage qisna nħossuna guilty nitkellmu fuqha. Right? Jiena sa ommi stess u anke relative żoħra li meta ġieli nsemmi tgħidli issa mhux trabbew forsi f'dak il-kultura u forsi għandna dik il-mentalità li qisna issa x'għadda u għax persuna jew xi ħaġa għaddiet, right? Episodju għadda mela ħallih issemmih x'meltri jiena nħossni tajba nitkellem fuqha. U tirrealizza jiena meta tkellimt fuq il-page tiegħi kemm nies għaddew minnha ġifieri anke ħbib tiegħi li qatt biss ma kienu tkellmu fuqha u li dawn kont naħdem anke kollegi tiegħi u laqas biss ikollok idea li dawn kienu għaddew minn din id-tbatija. Veru. U tibda tgħid illallu ma ara kemm komuni u wara kemm hawn nies għaddew minnha u sefrew għax fil-verità sakemm ma tgħaddix mhux għax ma nixtieq il-ħadd jgħaddi minnha ta' ekku u l-istess. Sakemm ma ġġarrabx ma tistax vera tifhem. Jien stess anke jien meta kont naħdem l-obstu għax aħna jkollna rotation bħala midwives min jaf kemm qed kliem biex nipprova nfarraġ il dak li jkun li ta' pereżempju forsi ejja kuraġġ u jaf anke nużaw kliem u għadkom żgħar u dana. Li llum il-ġurnata meta kienu anke jien meta ddejt minnhom kienu qalulhom lili konnit illallu dal-kliem jaffettu jien u le mhux għax jiena ma bis-sens stajt kelli 18 dak rittu dak il-baby. Eżatt, veru. Daka xtaqni anke jekk ma tkunx tixtieq u anke jekk jiġi fimt ukoll telfa dika tlift parti minnek u ħafna aħna fil-familja pereżempju ma kellna l-ħadd li fil-kuġin għadda minn esperjenza ftit xhur qabli u l-mara tiegħu. Però aħna fil-familja ma kellna l-ħadd. Aħna l-mami dejjem nismagħha tgħid pruvaw nqabdu. All right, eħena. Ġifieri terġa' qas problemi ta' fertility ma kien hemm u tżejjed l-istess u fil-familja u n-nanna u hekk. Allura qisek tkun inti l-ewwel waħda u ovvjament kien hemm il-mara tal-kuġin qabli u tibda imma jien qiegħda waħdi possibbli jiena biss għaddejja minnha din ħaġa tħossok. Naħseb kull ħaġa ħażina li tgħaddi minnha naħseb tibda taħsbek waħdek meta fil-verità. Ikunu ħafna. Għax ikunu ħafna ma jitkellmuwiex ta'. Għax jisa xi diżonur qisu għax il-mara għamlet xi ħaġa. Naħseb diżonur. Il-ġisem tal-om forsi għax ma mhux tajjeb jew ma felaħx għalija jew għax fimt. Isek ukoll jiena kont pereżempju ħassejtni fallejt lir-raġel. Iva, veru. Fimt, allura jitru daw ħafna emozzjonijiet li inti apparti li għaddejja minn dak l-ordil kollu, ġifieri ġismek qed tibblidja, qed tħoss inti diġà l-emozzjonijiet tiegħek. Jien niftakarni blankjajt, speċjalment fl-ewwel wieħed kif qed ngħidu fil-ġimgħa qabel mort smajt heartbeat. U mbagħad il-ġimgħa ta' wara mortu qalli sorry m'hemmx heartbeat, nistajt nisma' lir-raġel minn wara l-purtiera diġà jolfoq u jiena dak il-ħin blank jgħid laqas biss konna f'sinaqbad nagħmel, ġifieri hemm emozzjonijiet kbar għax tibda tgħid anke jekk ikun l-ewwel wieħed tgħid ħajrna xxieli, tgħid ħanerġgħu ngħaddu minnha, tgħid ħajrna xxilna nsilu ġenituri. It's very, very emotional u jaħasra n-nies ma nafx forsi ħabba daw ir-raġunijiet li ma nitkellmux fuq. Jien hekk naħseb. Jiena għalhekk ma jiena bdejt ngħid u xorta ma jafux ħafna nies wara li kelli żgħir.
Għax dik li xaħat jeżab jgħidli, wassa ma għandek xil-kbir, xidet tinkwieta, per eżempju. Jew jien nafsin jgħalli ma kienx ġej kollox sew. Le, dak li ħin mhux hekk rid nisma', dak li ħin just rid wens. Eżatt. U xejn iżjed, naf jista' jkun li ma kienx ġej kollox sew u veru li kelli wens li kelli l-kbir, imma kif qed inti dak xorta rittu. Eżatt. U jiena pereżempju fl-ewwel wieħed kont ħadd naħsebna iktar bi kbira mhux għax it-tieni wieħed leta, imma ma xi kollok id-dubju. Fit-tieni wieħed naħseb iktar ħatta bħala istraġismi kien daqshekk tajjeb u kapaċi vera weġġa' u forsi minn ħajjismani mstaqbel miegħi, imma jiena qed istraġismi kien kapaċi jirrealizza li ġejja forsi xi ħaġa ħażina and he dealt with it. Sewwa, ovvjament xtaqnieh u xtaqna u kont diġà anke tifla li dak kien żballi ieħor li naħseb li kien kelli nerġa' nkubri ma ngħidix, fimt, għax it-tifla ednila m'għednilix dan imma sematna nitkellmu ngħidu lil mhux hekk, ma tħdejlek fejn il-baby. Fimt u dik kienet daqqa ta' ħart oħra kbira li meta mbagħad tlifna t-tarbija ġiet issaqsi. Żgur, ibda jkollha sens. Allura issa l-baby u dana u x'ġara mill-baby għax ratna li konna mdejqin u li kbejna ftit u dana. U tispjegala di tifla ta' 3 snin u nofs, tgħidilha le issa ma ċem baby, fimt? Ġifieri jitlu ħafna ħafna emozzjonijiet li huma diffiċli tiddiskrivihom ukoll ma tienex lek tiddiskrivihom vera tajjeb u kif qed inti naħseb tat-tifla li kienet naħseb isek webbilta bi present u m'intix ħattijula. U fil-verità kif kont qed tajt inti rigward li ġismek kien kapaċi, hawn miscarriages li speċjalment early miscarriages li jsiru għalhekk ukoll il-ġisem jinduna li hemm xi genetic abnormality jew m'hemmx biżejjed chromosomes u veru ma jimpjantax għax ma jkunx biżejjed b'saħħtu, ġifieri hawn miscarriages li huma għalhekk. Fil-verità hemm b'xi raġuni naf scientifically ejja ngħidu later miscarriages għalfejn jiġri. Ara, essaċ li jgħidulek pereżempju minn ikun ipejjeb inqas in-nikotina, alkohol, kafejina, il-weight li hawn min forsi jaffettwah xi ftit ukoll, però essaċ m'hemm xi ħaġa vera specific. Meta tmur anke jirreferuk il-miscarriage clinic li huwa fl-outpatient department, hemm set ta' testijiet li jieħdu lill-ġenituri, ġifieri hemm blood test, ultrasound, hemm il-genetic screening imma dak idum naqa' mhux ħażin, jistgħu jieħdu sperm sample anke tar-raġel biex jaraw, u cervical biopsy tal-mara. Alright? Umma più o meno it-testijiet mbagħad hemm ovvjament jirranġaw skont il-bżonn u jaddattaw skont il-mara, ġifieri mhux il-kulħadd l-istess u mhux kulħadd jagħmlu kollox. U anke inti tista' tirrifjuta, ġifieri kien hemm jiena mort il-miscarriage clinic u kien hemm xi testijiet li rrifjutajthom just jiena ħsibt hekk, però ovvjament dan tkellmu mat-tabib tagħkom mhux qed ngħidilkom la aċċettaw laqas irrifjutaw dejjem araw intom. U ħafna mid-drabi laqas isibu raġuni. Ħafna mid-drabi jsiru testijiet u laqas isibu raġuni, ġifieri wara dawn it-testijiet xorta tibqa' bla risposta. Fimt, ġifieri hija. Sabin naf każ illi kellu naħseb qarsa fil-kurdum, dar il-kurdum mal-on. Imma dik biss għandu ma tkunx biżejjed għax issab l-ossiġenu xorta jgħaddi. Imma kellu xi twist. Allura ma bidix jgħaddi l-oxygen supply u l-baby miet. Pero dik hija ovvjament għax ġġara waqt titqala li dina tista' tiġri at any stage u mhux biss early pregnancy u miscarriages. Unfortunately kif semmejt inti anke stillbirths dawna jsiru anke ħabba fek dika jgħidula trunot tkun oqda fil-kurdu li tkun saret waqt li l-baby għandu spazju fejn idur u jitħabbel literally fil-kurdun tiegħu stess. Saġġi anke jifforma din l-oqda u tant kemm tiġbed li sfortunatament tikkawża din is-telfa tat-talbija.
Pero mhux raġuni għaliex tkorri, għax tkorri hija id-detachment tal-baby minn mal-utru, right? Ġifieri dak huwa korriment, inti jibda jkollok bleeding. All right. Ġifieri f'korriment dejjem kun hemm bleeding? Mhux neċessarjament. Jiena pereżempju fl-ewwel wieħed ftit kelli bleeding, u mbagħad mort u ġast ma sabux il-heartbeat. All right. U mbagħad infatti għaddejtu xi jumej wara. U għaw min terġa' jkollu bżonn l-għajnuna biex actually jgħaddi t-tarbija. Istra ġifieri hawn min il-baby jibqa' ma joħroġ. Hawn min ikollu bżonn jew it-tablets jew nkella r-raxkament. Istrina. Ġifieri bekk isir jiġi raxkament wara għax ma jkunx ħeles mill-baby waħdu. Ikollhom bżonn jagħmlu raxkament biex ovvjament inatfu huma jgħidulhom products of conception, jien vera iddejjaqni għax jiena li dak mhux prodott imma l-baby tiegħi, imma literally biex inatfu l-utru milli jkun fadal. So hemm ħafna, pereżempju jien qatt ma kelli bżonnhom id-DNC, qatt ma kelli bżonn it-tablets biex nibda mill-ħlas, it-tnejn korrejthom il-ħlas, il-korriment, it-tnejn eżin ħlissom waħdi id-dar. Imma u min mbagħad terġa' jrid jgħaddi mill-oppju, jrid jgħaddi minn operation żgħira, mhux ħajftħuk hekk għax jidħlu mill-parti tiegħek, jidħlu literally bqisa power wash u literally natfu l-utru minn ġewwa. All right. Ġifieri mhux xi operation li ħatiftaħu hekk, imma l-mara ħatgħaddi mill-oppju, ikun hemm dik il-biża tal-oppju wkoll imbagħad. Għaw min jibqa' jiblidi ħafna, ġifieri sfortunatament għaw min jgħaddi minn ħafna. U għaw min ikollu jweldu wkoll? Ija, jekk ikunu late miscarriages over 16 weeks. Late miscarriage over 16 weeks, ġifieri jitqies. Iżgur ġifieri għax bej 16 u 20, insomma anke aktar later, bej 16 u 22 huwa dak il-perjodu li ħatweldu u mhux ħatgħinu. Ikunu miscarriages. Mbagħad above 23 weeks jekk jisna nagħtu l-għajnuna. Anka jekk ikun jidher klinik li mejjed fuq l-ultrasound ġifieri tagħtu l-għajnuna xorta le hemmhekk. Dak mbagħad nagħmlu ultrasound repeat ultrasound the following day biex inkunu ċerti u le mbagħad teħles klass normali u ma nagħmlu xejn. Ġifieri bħala sintomi essaċ jista' jkun hemm bleeding, nimmaġina xi wġieħ kbir. Cramping u hawn min ikollu cramping. Dawk essaċ. Jew inkella sfortunatament mor l-ultrasound u ma jkunx hemm heartbeat. Dik naħseb l-arax anke li fis-sens tmur it-tojlet u tara d-dem imma li ma tara xejn u mbagħad tuħu l-ħasda għand it-tabib tqisek inti beda jtolek mela kollox orrajt li ma rajtx dmija u m'għandix uġieħ u x'naf fien. Dak li jisejjaħ naħseb il-missed miscarriage u xek li għax ovvjament ma jkunx hemm sinjali oħrajn. U miscarriage mbagħad jien pereżempju affettwatni anke fit-tqala tat-tifla. Għax inti ovvjament kull darba li tidħol it-tojlet u timsaħ ħadd tiċċekkja d-dem, inkollu tiċċekkja l-penti għad-dem. Nafu li fit-tqala tiżdied id-discharge. Mela ma kull. Skużi meta tħossok imxarba qed taħseb li huwa dem. Kull sintomi, kull ħaġa inti ħadd assoċja dik ħatibqa' imprinted fik. Jien xi kultant ngħid ignorance is bliss għax li ma vera sa ċertu punt, vera. Li ma tkunx taf għaw min God bless ovvjament, tax kif qed ngħidu jiena li hija l-isbaħ ħaġa li tista' tiġri jippruvaw għat-tfal tinqabad pregnant u jiena kont naħseb ukoll, ġifieri jiena anke waqt li qed nistudja tkellimna ftit fuq miscarriages u mort lobstu rajt xi miscarriages imma qisek taħseb li xaġa il-bot li ma tistax tiġri. U laqas tirrealizza li tista' tiġri lilek jew xi ħadd fimt close tiegħek li jiena kont naħseb forsi dawn in-nies li ma jagħtux każ jew forsi nies li jabbużaw minn xi tip ta' sustanzi. Jew xi ħaġa li da fil-familja li inti taf li fil-familja ma ġrax kif qed inti l bdejt li rajt mela. Allura isek laqas tirrealizza fimt sakemm tgħaddi minnha laqas tirrealizza l-ħaġa. Vera. Ħansaqsik xi ħaġa biex anke forsi min naf kun hemm xi ħadd li qed jisma'na u għaddej mill-esperjenza kif għedna jalla ma jgħadda ħadd minnha, imma dan xtaqt nagħmlu iktar milli forsi biex taraħ bħalissa mara li qed tistenna tarbija għax nifhem milli ma jkunux iridu jisimgħu fuq negattività u jaħsbu fil-ħażin.
imma ikun jagħtem biex hekk xi ħadd jgħaddi minn din l-esperjenza ħarsa jgħid ħanara tipo ħannisma' ftit wens u nara x'nista' nagħmel. X'ina niftakar kont ħassejt niftit fidla morra jtibgħat il-gajni imma bdejt nafsejt nagħmel xi ħaġa oħra jew x'in il-proċedura. X'in il-proċedura meta xi ħadd pereżempju jara id-dem fil-qalzetta taħt u li jkun qed jaħseb li qed ukoll. Mela, kif edna l-ewwel trid tmur ovvjament l-emerġenza, ġifieri bil-fors biex tidħol obstetrics tmur l-emerġenza l-ewwel. Jekk tkun qed tiblidja ħafna jew muġuha m'hemmx għalfejn tidħol inti jista' jidħol xi ħadd minn flokok bl-ID card tiegħek, jiġifieri mhux neċessarjament tidħollhom, però then again ovvjament tistenna ftit għax l-emerġenza ili tistenna l-avolja tkun għaddejja, importanti li tgħidulhom li qed taħseb li għandek miscarriage biex kemm jista' jkun ma jdomux. Sewwa. Jiġifieri jew inti jew xi ħadd jista' jmur minn flokok bl-ID card tiegħek ħajreġistrak u mbagħad ħadd tidħol għand it-tabib u ħajsaqsik ftit domandi kemm għandek weeks, x'qed esperjenza, ovvjament jew bleeding jew cramping ġeneralment ikunu. U jekk tkun il-pazjent ħieħdulhom il-parameters, ġifieri jieħdulhom xi pressjoni u anka l-SpO2 l-ossiġenu fid-dem. U jekk ikun daħal xi ħadd minn flok il-pazjent għax forsi il-pazjenta muġuha jew tibblidja, ġast kemm isaqsuhom u jtuhom il-karta, jtukom ir-report u titilgħu bihom fil-green, eżatt, ground floor. U ħatmorru fl-admission room. Ħatħatbtu hemm l-admission room bejn hemm l-Ops 1, l-Ops 2 u l-Labor Ward, right? Qiegħda fuq barra ħdejn is-siġġijiet. Ġeneralment ikun hemm is-security ħadd jgħidula li minħabba l-admission room, minħabba miscarriage, u ħajdaħlukom ġol admission room. Ikun hemm il-midwife u t-tabib u ħajjeżaminawk. Ġeneralment jeżaminaw b'ultrasound u jagħmlu spec ukoll u jafu wkoll jieħdulkom xi blood test kif edna skont kemm tkun evidenti l-korriment. Issa skont il-bleeding u skont xjaraw jaf jgħidhomuk l-isptar, però ġeneralment jibatuk ftit id-dar, jgħidulek forsi tipprova tgħaddi it-tarbija d-dar. Jekk le jgħidulek li wara ġimgħa terġa' tmur għall-ultrasound u jimxu minn hemmhekk, alright, biex jaraw jekk għaddejt jew le. Jgħidulek ukoll li meta tmur id-dar tipprova forsi tagħmel ġo barmil flok fit-toilet biex inti anke tiġbor il-prodotti. Jituk l-MSU bottle, again użajt il-kelma prodotti imma either or it's bed, kera, għax tuża prodotti li dakalija u t-tarbija kun użaw tarbija f'barmi li hija xi ħaġa kera wkoll. Imma sfortunatament dik hija realtà. Biex inti tuk l-MSU bottle kif qed ngħidu tat-tapp aħmar u li tgħaddi tiġbor fih. Sewwa. Ħadd tiġbor li tkun għaddejt u ħatmur bihom l-isptar. L-istess iżommuhom biex jeżaminawhom fil-laboratorju biex jaraw jekk jisibu xi ħaġa, però ġeneralment ma joħroġ xejn, ikun insignificant u ma jirriżulta xejn. Ġifieri dik hija proċedura ta' min jgħaddi id-dar, right? Issa min ovvjament ma jirnexxilux wara ġimma jerġa' jmur l-isptar. Ġeneralment jagħmluhom it-tablets biex qishom jibdew weħidhom jekk jaraw li dana jew li l-lining baqa' oħxon xorta jkollhom bżonn niraxkament. All right. Żgur għax ma jkunx bedan. Eżatt, ikollhom jiġu admitted l-isptar u isir raxkament sfortunatament u mbagħad jerġgħu jgħaddu minn dik ukoll li hija xi ħaġa jekk ikollok diġà tfal, titħallihom id-dar warajk, ikollok il-loppju, ma tafx kif ħadd tiġi, it's quite safe imma hemm il-biża' tal-loppju, hemm il-biża' tar-raxkament, jidħlu ħafna affarijiet oħra. U nimmaġina meta speċjalment ikun hemm raxkament, irid ikun hemm xi perjodu kemm trid tistenna biex terġa' tipprova. Eżatt, iva, għax inti li ma tkunx għaddejtu waħdek. Eżatt, inti jkunu qishom bħal skrejpjaw l-utru allura tkun aktar sor u aktar sources of infection. Ġeneralment anke jekk tkun għaddejtu waħdek dejjem jgħidulek jisuħallu dawk ix-xarejn tlieta. Ovvjament it's up to the person. Jiena bit-tifla kont iqbad wara xahar. Ġifieri. Anke jiena biż-żejr mill-ewwel. Ġifieri aħna nsertaġġitna hekk li erġajt inqbad però minn idum. Ġifieri mbagħad dan skont kemm wieħed irid jistenna, skont kemm wieħed dana. Imbagħad wara tnejn jirreferuk il-miscarriage clinic. Għaw Malta. Wara li kollok tnejn. Miscarriages.
wara żewġ miscarriages tiġi riferuta l-miscarriage clinic. Okay. Mu kif edna l-miscarriage clinic ħajsirulek dawn it-testijiet, ħadd intaqa' mat-tabiba mal-midwife, u qiegħed l-outpatient, u wkoll insejt ikun hemm it-test tat-zokkor l-OGTT. Jagħmlulek biex jaraw jekk inti għandek xi problemi tat-zokkor u hekk qed jirriżulta fil-korrimenti. Jien għamilt il-blood test u għamilt l-OGTT u ħarġu tajbin, ġifieri kif qed ngħidu. Ġifieri t-sokkor waqt titqala żied iċ-chances ta' miscarriages, as in diabetes imma. Le, imma huma biex jaraw jekk inti għandek xi din il-kundizzjoni li jista' jkun li qed tirriżulta l-miscarriage. All right, li jista' jkun all right. Imma jkollna nisa li jkunu diabetiku jkollhom itqala. Jiena naf ħafna li jkollu jkunu fil-verità. Ġifieri naf nisa li bi pressjoni għolja, naf nisa bit-zokkor, naf nisa li ma kellhom xejn xorta kellhom. Ġifieri dina għalhekk ngħid li l-lom m'għandix tħossha għad guilty unless obviously dawn ma jkun hemm min jabbuża minn ċertu affarijiet. U żgur għax min jaf l-om kemm tgħid ma jiena minn ħaġa ħażina, forsi naf għandil xi ħaġa li ħaririt għal milli suppost awtomatikament tibda toqgħod attenta, ma ta' fim ġieli speċjalment fil-bidu tkun għandek naqra iktar ħafifa u dan il-banju tal-ħwejjeġ għax għalkemm mhux xi ħaġa li titqis bħala tqila ħafna xortu huwa peace. Imma le ħanejdlek dana kif jiena naf bodybuilders u weightlifters u jibqgħu jmorru l-gym u jibqgħu jitrenjaw u jkunu pregnant. Ġifieri fil-verità nemmen li għax ikolla tiġri u ma inutli noqogħdu nippruva tajjeb li jsiru t-testijiet, don't get me ġifieri tajjeb li jsiru t-testijiet għax ikun hemm min ftit ta' ma jkun hemm min pereżempju jkollu jew xi genetic disorders bħala koppja jew isibu xi ġejn li pereżempju tkun uncompatible with life. Kenna wkoll sewwa li dawna allura jkollhom il-miscarriages ħabba f'hekk. Però ħafna drabi ma jirriżulta xejn. U dejjem waqt titqala jew spotting mhux dejjem ifisser miscarriage. Laqqas miscarriage. Ġvinti l-ewwel ħaġa li ħajsaqsik it-tabib ovvjament ħajamillek l-ultrasound. Jafu jisaqsik ukoll jekk kellek sexual intercourse, ma jfissirx is-sexual intercourse ħajriżulta f'bleeding imma jista' jkun il-każ. Però le, il-bleeding jista' jkun spotting aw tal-implantation. All right, eżatt. Jiena fnina bleedjajt, ġifieri bleedjajt li xarrabt jeans, kont jeans bil-kulur tiegħu ġifieri xarrabtu. All right, il-lallu. Eżatt. U konna msifrin u tinkwieta ma rridx immur sptar, ir-raġel qed issa li jkollu jiġri u Istrina xorta kontrajt bleeding istra. All right. Ġifieri, Umbat meta inti jkollok ċertu miscarriages, ovvjament it-tobba importanti li titkellem magħhom jekk inti tkun pregnant għax illum sirna qisna noffru mbagħad treatment biex inti issaħħaħ itqala eżatt biex tnaqqas naqra chances. Hemm id-dufaston li jagħtu ħafna psychologist kontħadd li huma suppositorji. Eżatt huma simili ta' xulxejn, jistgħu jagħtu l-aspirina jew il-Flexane. Tkompli l-folic acid, ġifieri importanti li meta wieħed ikun għadda minn din ħaġa u jinduna li huwa pregnant jitkellem, meta mbagħad ikun hemm persuna li tibda tkorri għax jinfetħilha l-onq tal-utru, pereżempju hemm ukoll teżisti l-istitch li inti jitulek l-onq tal-utru għax hawn nisa li il-baby jkun b'saħħtu weħel b'saħħtu imma l-onq tal-utru jibda jinfetaħ kmieni. Allura jagħmluhom cervical stitching. Speċjalment naħseb li ikun neħa xi biċċa ħabba xi problemi ta' eżatt, min ikollu jagħmel il-lets pereżempju tal-HPV, dawk huma aktar risk li jaf jinfetaħ l-onq tal-utru, ma mhux bil-fors. U dak jagħmlu xi stitch around 3 months. Eżatt. U mbagħad ineħħuha ta' xi 36-37. Għalajt li xi proċess żgħir u għażin ġost kemm a day procedure. Eżatt, jisek bħal meta tagħmel smetes jitlu bl-ispekk u li tili jagħmlu ilek, jiġifieri mhix xi ħaġa. It is invasive, għax aħna nqogħdu ngħidu mhix xi ħaġa u mhix xi ħaġa, I mean aħna il-mara tgħaddi minn ħafna affarijiet compared to għar-raġel. Anke l-labor waħdu ġab biżejjed hekk. Compared ma' raġel, il-mara tgħaddi għax nqogħdu ngħidu dik mhix dik ħaġa żgħira u dik miegħek u dik mhix
Huma xorta, fimt, huma xorta proċeduri, xorta l-lom tiġi esposta. Ma naħseb ma ngħidu xejn, peress li nafu li għal-ġid tat-tarbija, tgħid mhux xejn li t-tarbija ħatkun iktar safe jekk nagħmel hekk. Għax fil-verità hija skumdità bħal huma forsi t-tablets jew is-suppositorji għajdi li tkun free ma tgħu xejn u taqala tkompli sewma. Jgħinu biex jisaxħu l-utru għal-meta jkun hemm miscarriages u li ħabba li l-utru ma jkunx daqshekk sotu. Huma jgħinu jisaxħu l-utru. Eżatt, hormoni l-utru. Eżatt, allura meta inti baby implant aħjar. Eżatt. Tajjeb, jiena naħseb illi bejwet u ieħor il-qatna s-suġġett b'mod li nistgħu nkunu tajnuna għal dawk in-nies li qegħdin jgħaddu minnu, nittama li ħadd ma jgħaddi minnu imma sfortunatament hija xi ħaġa li komuni. Ir-riċerkaturi li komuni. Nirringrazzjak ħafna telli sibt il-ħin bil-ħajja biżi tiegħek. Kulħadd għażda. Jien l-unika ħaġa li tal-aħħar biex nagħlqu noqogħdu attenti kif nitkellmu biss. Ejwa. Dik naħseb li noqogħdu attenti li billi nqogħdu ma nsemmuhomx u nqogħdu ma nitkellmux fuq. Vera. Mhux persuna mhux se tinsa għax dika miegħek għal dejjem. Eżatt. U nevitaw il-ħafna kummenti kif kont qed tgħid inti għax għadkom żgħar u għax hekk kellu jkun u għax imnalla u mhux imnalla u għandek it-tfal l-oħra jew hekk. Xi kultant taħel ma tgħid xejn, dak li jkun tgħidlu għandek bżonn xi ħaġa tajnuna milli fil-verità. Xi kultant ngħidu kliem biex minn għalina ħanġelu l-om jew il-ġenituri għax hawn fathers li joħdu ħażin. Tħoss aħjar u fil-verità b'dak li ngħidu tkun qed tħossar. U kif qed inti meta kont studenta, jiena ġiliet għax jiena l-istess kellha ħafna ħbieb li għaddew minn dat tip ta' miscarriage, early miscarriage, bħala l-ewwel baby, qabel li kellhom l-ewwel tifel u tifla tagħhom. U koll ġiliet ma duffidaw l-affarijiet ġilietom jien. U mbagħad jien ma rridx nismagħhom. Ġifieri għax għalhekk qedlek sakemm għalkemm ma nixtieq il-ħadd tiġarrabha. Eżatt. Imma esperjenza sakemm ma tgħaddix minnha inti ma tistax tifhimha 100%. 100% jekk hu. U inti fil-verità you mean well ta' meta anke tkun qed titkellem mal-ġenituri għax tkun tixtieq li jħossuhom aħjar fil-verità tgħidilhom issa dana u tgħaddi u hekk, però u ħalluhom they grieve l-ommijiet. Eżatt. They need to grieve, it's a loss, vera ma rajtux, vera ma ħassejtux, però ma jfissirx li ma kienx parti minnek u ma jfissirx li ma konx diġà immaġinajtu fidejk u tkun diġà ħloqt diġà il-ħajja kollha madwar din it-tarbija. I mean. Dimminit li jkun hemm il-pregnancy test positive. Eżatt. L-om tesperjenza mħabba kbira. Eżatt. Li diffiċli kważi tiddiskrivija fi kliem li għalik dak il-ħin sirtom. Għavolja fadal 9 xhur u hemm ħafna stennija u forsi anka ansjetà biex tgħid kollox ħajġi sew, tgħid jinnaf u ħanaraħ fidi dal-baby. Imma at the end of the day xorta l-baby tiegħek jibqa' ġifieri. Jalla ħadd ma jgħaddi minna, imma jekkaw u anka ma jiddejqu xi tolbu għal support. Ġifieri mhux kulħadd jieħodha l-istess u mhux kulħadd idum jigrivja l-istess u mhux kulħadd kapaċi jitkellem fuq jew ma jitkellimx fuqha. Ġifieri jekk taraw persuna li xi struggling jew hi struggling għax kif qed ngħidu anka missierijiet eżatt. Tkellmu, illum lajnuna. Eżatt, hawn ħafna għajnuna. U naf li l-waiting list huma kbar u fil-privat huwa daqsxejn iktar expensive, imma anke li titkellmu ma' ħabiba. U sibu ħabiba li tkun kapaċi just tisma'. Eżatt. Imma it's okay u we need time to grieve meta tiġri din. Għax forsi kif qed inti, gusta terġa' tipprova mill-ewwel. Imma jekk ikun hemm bżonn time to grieve, tieħdu għax fil-verità you have to make peace with the situation at the end of the day għax inkella ħad tibqa' it's okay not to be okay u it's okay to be okay. Għax ġieli
Per eżempju, jiena fit-tieni wieħed fl-ewwel wieħed kif qedlek ħadtan aktar bi kbira, fit-tieni wieħed mhux ma ħadtix bi kbira, ma kien għadu kmieni u kif qedlek qisni ħatta li straorajt ġismi kien kapaċi jirrealizza li hemm xi ħaġa ħażina. Mort kmieni x-xogħol, anke pereżempju kien hemm min illallu kemm dħalt kmieni, fimt? I mean, it's okay li inti u anka ma jfissirx li għax jiena nitkellem fuqha hekk jisu xejn mhux xejn ifisser li mhix weġġa' u fl-istess ħin ma jfissirx li għax jien nikbil ħin kollu m'iniex kapaċi mbagħad inkompli bħajti. Ekku. Jiġifieri nagħtu ċans lil kulħadd. Għax mhux kulħadd ħajħu l-istess ammont ta' żmien. Eżatt. Grazzi ħafna ħafna. Xejn. Grazzi.